Merħba tfal, nilqakom għal rukna oħra tal-programm tagħna Għid l-Istorja mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. L-istorja li sibtilkom illum tfal jisimha Il-Mara Skaletru. Mela mill-isem tal-istorja tafu illi l-iskaletru kien ta' mara. Din il-mara illi tant ridet tgħix u ridet tieħu ħajjita lura. Mela ħin l-istorja tfal, inħarsu u nisimgħu. Proset. Fuq l-irdum kien hemm missier, flimkien ma' bintu. Ir-raġel kien jidher irrabjat minn għajnejh u kien qiegħed jgħajjat. Bintu li kienet tfajla gustuża kienet tidher imbeżża ħafna. Ħajjat missiera, ħajjat kemm felaħ u poġġa jdejh madwar onqa. It-tfajla waqgħet għall-isfel. Waqgħet minn fuq dak l-irdum oli. Fej kien hemm il-baħar sewdin jħabbat ma' dak il-blat temm isfel. Waqgħet, żelqet, ġiet imbuttata, ġara x'ġara. Dak il-ġisem ta' dik ix-xbejba jidur u jitgerbeb u kultant jaħbat ma' xi blat lawn u lem. Instabtet l-isfel fuq il-blat mal-baħar. Kisret onqa u min jaf kemm il-għadma oħra kisret. Il-mewġ beda dieħel il-ġewwa u jħabbat mal-blat. U dak il-ġisem ġarru għal ġolbajja. Min ġolbajja għal ġol-oċean. Fil-font. Il-ħut għamel festa. Għamel festa mill-ġisem ta' dik it-tfajla u qatta u kiel minna kemm felaħ. Sakemm ma baqa' xejn iżjed ħlief skaletru fuq il-ħaxix tal-baħar. Is-sajjieda li kienu jmorru f'dawk l-inħawi ma resqux aktar l-hemmhekk. Kienu jgħidu li dak kien post tas-seħer, kien post misħut u ħadd ma resaq l-hemm aktar. Iżda ġie ġuvni minn villaġġ ieħor ma kien jaf xejn biha din l-istorja. Il-ħsieb tiegħu kien illi jibni dar, ikun sajjied, jaqbad il-ħut, jmur is-suq jbieħ il-ħut tiegħu u forsi hemmhekk ma tafx kif jsib xi tfajla u jiżżewweġ. Għal-bidu għamel bħal tinda b'saħħitha saħansitra anke bieqa milla. U l-għada filgħodu niżżel id-dajsa u mar biex jistat. Ħareġ il-barra u iva mar f'dik il-parti fejn ma kienx ikun hemm sajjieda oħrajn għax kienu jibżgħu li l-post kien imsaħħar. Kellu x-xlief, kellu l-lixka u beda jdawwar il-lixka. Ix-xlief snanar waħda f'waħda biex żgur jaqbad xi ħaġa, qabad il-qasba u tefa' il-barra. Jistenna, iżda ma ġara xejn għal ħafna ħin. Iżda ma nżul ix-xemx din il-qasba tawġet l-isfel. Is-sajjied qabad il-qasba bidejh it-tnejn. X'waħda din, imma din x'ħuta hi se taqsam lill-qasba. Le, irrid indaħħalha l-ġewwa. Kultant jaqbad ix-xlief u jerħilu ftit. U mbagħad jerġa' jiġbed bil-mod u bil-galbu. Kien sajjied liema bħalu.
iġbet minn hawn, iġbet minn hemm, erħi ftit ieħor, paċenzja ta' ġob kellu. Iżda f'daqqa waħda tela f'wiċċ il-baħar skaletru li bħal donnu beda jisfen, dak l-għadam beda jisfen fuq wiċċ il-baħar. Da skaletru, jien bat skaletru ma snanar tiegħi. U r-raġel qabat il-muqdif u beda jaqdef il-ġewwa għal-ġolbajja. Kultant ħares lura minn fuq spallejh u jara l-iskaletru għadu jaqbes u jisfen f'wiċċ il-baħar għal warajh jiġri. Ir-raġel wasal fil-bajja, qabat il-qasba kif kienet ġera lejn it-tinda. Daqqa fuq il-bib fetħu beraħ, daħal il-ġewwa bil-qasba b'kollox u għala il-bib warajh. Iżda l-iskaletru waqa' quddiem il-bib. Fejn lanqas seta' joħroġ il-barra issa kien dlam ċlampu. Resaq il-ġewwa sakemm miss il-parti ta' ġewwa u kellu naqra moħħu mistrieħ li jista' jilħaq xi suffarina, forsi jixel xi xema. U hekk għamel. Imma dam għad bil-qiegħda, dawwar idejh ma' spallejh, rasu l-isfel u jirtot imwerwer u jaħseb fuq dak l-iskaletru jisfen fuq il-baħar. In-nifs kien tqil. Iżda mal-ħin ikkalma. U minn hawn u minn hemm bidu ġab suffarina u daqsxejn ta' xema. U xel ix-xema. Ħares madwaru. U mal-bib ta' barra jara l-iskaletru jiċċaqlaq u jipprova jinħall minn dak ix-xlief. Qalbu ma felħitx aktar. Mar fejn l-iskaletru u beda jneħħi x-xlief u dawk is-snanar bil-galbu. Kien tassew iddispjaċut. Beda jaqbad l-għadam, jiqedu fej xulxin u kultant jfaqqa xi jadma ġol oħra. U bekk għamlu skaletru komplut. Kossux. Tajd dan, skaletru ta' raġel, ta' mara. X'ġara? Kienet xi traċedja? Niżżel rasu l-isfel, ma rid jiekol xejn. Daħal fis-sodda, itatta bi gverta u raqat. Iżda beda joħlom u jewden u dmuħ nieżel mawġġu. Min jaf, forsi beda joħlom fuq dak l-iskaletru u x'setat kienet l-istorja. Hekk kif beda nieżel id-dmuħ, l-iskaletru iċċaqlaq minn fejn il-bib. U fejn xi darba kien hemm ix-xoftejn, l-iskaletru li kien skaletru ta' mara, niżlet l-isfel u misset dak l-għadam madmuħ li kien nieżel ma' wiċċ is-sajjiet. Issa kella x-xuftejn, kella l-ħalq, setat tkanta u bdiet tkanta biex ikollha l-idejn ħataħdem bihom, biex ikollha r-riġlejn ħalli timxi. Misset wiċċa biex tiġi ammirata u misset rasa ħalli kollha xar sabiħ u twil. Misset zaqqa biex tħadden it-tfal. Iva, issa kienet kompluta u reġa' ġiet tfajla l-ġmiel tagħha. Intefat fuq is-sodda fejn saqajn is-sajjiet u qadet hemm. L-għada filgħodu is-sajjiet qam b'ħasda kbira.
skaletru. Issa meta ħares lejn il-bib, l-iskaletru ma kienx hemm. Imma hemm kien fuq is-sodda fejn ir-riġlejh. Le, mhux skaletru, imma t-tfajla ġbejba l-ġmiel tagħha. Qajjimha u ħarset lejh, qaltlu l-istorja tagħha, kif niżlet minn fuq l-irduma l-isfel. Mill-ewwel inħabbu. Iva, kif qed taħsbu intom. Hekk ġara, iżżewwiġa. Ma damx wisq, ma kellu daru, kellu l-mara, kellu tfal. Kien kuntent u ma kien jonqsu xejn. U tfajla, Iva, dik kienet l-iskaletru illi rridet b'saħħa kbira terġa' tieħu l-ħajja u tgħix mill-ġdid. Mela dik kienet l-istorja tagħna llum tfal. Nispera tassew illi jogħġbitkom. Sa ma nerġgħu nintaqgħu jiena insellmilkom.